Sander, u issa wasal il-ħin għall-esperimenti ieħor minn Jamie. Għaliex dejjem jien nagħmilhom l-esperimenti f'dal programm jien għandi mara u għandi xixtieq ta' testa. Il-mamma mija kif qed titkellem isni għandha minlek xi ħaġa dwar minn hawn. Illum se naraw. Wajer, jekk hux ta' kwalità tajba, kif tinduna jekk wajer hux ta' kwalità tajba jew le? U kif tinduna? Saħħet ġimija jew Ameriku. Mela Sander, li se tagħmel se tqabbad minn hawn fuq dan il-wajer. U kif qed tara x'inhu jiġri? Qed idub. L-istrends qegħdin idubu. Dak taf xi fisser Sander. Li l-wajer mhuwiex ta' kwalità tajba, dan il-wajer huwa tal-aluminium u jista' jkun ukoll tal-ħadi. U meta jkun hekk mhux ta' kwalità tajba, ġifieri. U mhux kwalità tajba xi dub hu nimmaġina ġifieri da sħana li għaddi bil-kurrent minn ġol cables hija xi ħaġa ta' barra minn hawn. U għalhekk importanti li jkun tar-ram u jkun ta' kwalità tajba x'inkella jiġri bħal ma qegħdin naraw hawn. U li di tista' tikkawżalek diżastru sħiħ fis-sistema tad-daw tiegħek. Issa jagħna qabdu cable sort in-nies. Din id-darba għandek dan il-cable. Qabdu wara x'ħajġri. X'inhu jiġri? Imma l-għet jisħun, nċet nara ħazir aħmar. Imma l-istrends ma niżlux. Dak huwa wire tar-ram, ġifieri huwa wire ta' kwalità tajba, li jibdel il-kulur huwa normali, jiddeħis ħana, però huwa wire ta' kwalità tajba ħafna. Rajtu? Kwent ċansis, l-darba kollox kif suppost baqa, ma tfarrakx. Jgħaddi mit-test da. Eżatt. Hawnhekk, qegħdin taraw il-cable dik ovvjament kien imwaħħal f'xi ħaġa bħal di biex taraw il-perikolożità ta' meta jkollok cable imnellaħ. Kif qed taraw bħal ma rajna qabel, hawnhekk bit-temperatura ra x'iġġallu il-cable kważi b'subajja naqilgħu qiegħed sewwa. Jiġifieri jekk ikun imqabbad għal x'imkien hawn diżastru sħiħ se jagħmellek biex jibda jdub, jibda jqabbadlek kull imkien. Oqdu attenti x'tip ta' cables tixtru intom jew l-elektriċin tagħkom, għax jekk il-cables ikunu ta' kwalità inferjuri, għall-ħares qatt taf tqabbad id-dar.